F'ġurnata li tfakkar u tiċċelebra l-ommijiet li ħafna jqisuhom bħala l-fulkru tal-familja, il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat qal li jum l-om ta' din is-sena huwa wieħed aktar sinifikanti. Dan fi sfond ta' gvern li qed jaħdem u jiġġieled f'isem minoranza ta' nies li ma jistgħux isiru ġenituri. Qal li għalih jum l-om mhuwiex ġurnata waħda, iżda kuljum tul ix-xhur li l-Grupp Parlamentari Laburista ilu jaħdem biex aktar nisa isiru ommijiet. Qegħdin immorru lil mill-kartolina, qegħdin immorru lil mill-bukkett tal-fjuri, qegħdin immorru lil miż-żjara fuq il-qabar. Meta nagħmlu hekk qegħdin nagħtu tama, vuċi, qed nagħtu futur lil mijiet ta' familji. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-weġġat li jħossu nisa li jixtiequ jsiru ommijiet imma ma jistgħux, sempliċement għaliex qegħdin f'Malta. B'dan il-mod, qal il-mexxej Laburista, qed inħoloq kategorija diskriminatorja li tnaqqas l-ugwaljanza bejn min jista' u min ma jistax u bejn min għandu min m'għandux. U rifera d-dikjerazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil aktar kmieni din il-ġimgħa fil-Parlament. Dikjerazzjoni li sejħilha bħala waħda mill-aktar insensittiva, meta Busuttil qal li wieħed ma jistax jippretendi soluzzjonijiet jekk in-natura qaltlu le. X'hemm ħażin milli tgħin illi aktar nies isiru ġenituri. X'hemm ħażin illi jkollna liġi li permezz tagħha is-sena d-dieħla jkollna aktar nisa li jistgħu jiċċelebraw jum l-om. Dik hija l-iskop tagħna. Il-Prim Ministru irrikonoxxa li hemm nies ta' rida tajba li ġenwinament huma mifxula u hawnhekk tenna rida tiegħu li jkompli jikkonvinċihom li dak li qed jipprova jagħmel il-Gvern huwa biss li jagħti ċans lil aktar nies isiru ġenituri. B'dak li qed nipproponu li jsir, illi sempliċement mhux qiegħed il-bajda fil-friża toħroġ u tiffertilizza u mbagħad tipprova timpjanta, ma tiffertilizza qabel, tiffriża u mbagħad toħroġha. Ħankunu qed jirnexxilna nsalvaw mill-inqas id-doppju tal-ħajjiet. Ħajkonna suċċess darbtejn iktar milli għandna llum. Filwaqt li tkellem dwar is-sagrifiċċji li għaddu minnhom dawk li jagħmlu l-IVF u l-kalvarju li jaffaċċjaw f'każi ta' korrimenti, b'ton skiett iżda ċar fil-messaġġ tiegħu Joseph Muscat qal li għalkemm huwa suġġett li jolqot ftit nies, il-Gvern immexxi minnu ma jikkompromettix il-prinċipji tiegħu.